Studju li sar mill-kumpanija Ernst & Young fost kumpanniji Maltin u barranin juri li waħda mir-raġunijiet li minħabba fija Malta ma tattirax investiment barrani hija l-ispejjeż dejjem jolew. Għal-kuntrarju pajjiżna huwa meqjus bħala attraenti għall-investituri Maltin minħabba l-abbiltajiet tal-ħaddiema Maltin u l-pożizzjoni ġeografika tagħna. Waqt il-preżentazzjoni ta' dan l-istudju għamel l-interventi għaw il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat, li tkellem dwar l-importanza li l-ekonomija Maltija tintegra mal-bqija tal-ekonomiji Ewropej. Negozjanti Maltin għal Joseph Muscat qed jinsistu fuq il-bżonn li l-allokazzjoni tal-fondi tal-Malta Enterprise tkun iffukata aktar fuq bżonnijiet settorjali. Saħaq li gvern ġdid jagħmel dan permezz ta' ħolqien ta' mekkaniżmu maqbul mal-korpi kostitwiti. We will be keen to work together with the Malta Chamber of Commerce and other constituted bodies to devise governance mechanisms where representatives from the different sectors can be part of the decision making. Qal li fatturi li waslu għal nuqqas ta' investiment f'pajjiżna huma politika żbaljata kif ukoll burokrazija żejda. Gvern ġdid tenna Joseph Muscat ikompli saħħaħ din l-industrija u joffri serħan il-moħħ lill-investituri. Dwar is-setturi tas servizzi finanzjarji u l-ICT, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li se jkompli saħħaħ dawn iż-żewġ setturi b'mod partikolari l-Smart City. Qal li gvern ġdid jaħdem fil-viċin mal-iżviluppaturi ta' Smart City bilan li nattiraw aktar investiment lejn pajjiżna u bekk l-industrija f'Malta tagħmel qabża l qudiem.